Il-programm ta' ċittadinanza ta' pajjiżna tibqa' jkun rinomat tas-serjetà li bih jitmexxa. Fuq diversi siti elettroniċi li fih kien hemm diversi rimarki fuq numru ta' programmi ta' ċittadinanza li għandhom pajjiżi differenti, intqal ċaru tont li Malta toffri ċittadinanza b'investiment wara proċess mill-aktar rigoruż. L-istess sit elettroniku li kienet jirrapporta konferenza dwar il-programmi ta' ċittadinanza li sar f'Cannes fi Franza spjega kif il-gvern jeżamina bir-reqqa lill-applikanti. Fil-waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet diversi kritika li fost l-applikanti kien hemm dawk ta' nazzjonalità Russa, ir-rapport jgħid li għalkemm ir-Russi bħal kwalunkwe nies oħra minn madwar id-dinja jistgħu jidħlu fil-programm ta' ċittadinanza, dawn iridu jkunu persuni tindegrita mingħajr ma jkunu involuti f'xi negozju li jixel bozzozz ħomor. Tant il-programm ta' ċittadinanza tal-Gvern Malti huwa wieħed rett li kemm il-darba li jkun hemm suspett ta' ħasil ta' flus jew kriminalità organizzata fost l-applikanti għaċ-ċittadinanza, l-FIU dlong tinvestiga l-kontijiet bankarji tal-investitur. Intant il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ta' Malta huwa l-uniku programm approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Dan il-programm daħħal aktar minn 850 miljun euro fl-ekonomija ta' Malta li permezz tagħhom diġà bdew jiġu approvati proġetti biex fost oħrajn jitjieb il-qasam tas-saħħa ta' pajjiżna.